Għaddej ġmielu xogħol ta' restawr estensiv fuq is-sur u l-bieb ta' Santa Lina fis-swar ta' Santa Margherita f'Bormla b'investiment ta' €1,000,000. Il-ħitan tal-fortifikazzjoni inbinew fis-seklu 18 iżda matul is-snin kien hemm żoni fejn il-ġebel iddeterjora u għalhekk dan se jiġi sostitwit biex ma ssirx aktar ħsara u jkun protett il-patrimonju ta' pajjiżna. Ix-xogħlijiet ta' restawr bdew f'April u għandhom jiġu implementati fi żmien 15-il xahar bħala parti mill-programm ta' xogħlijiet imwettqa mid-Dipartiment tar-Restawr u Preservazzjoni. Il-proġett qed isir f'fażijiet matul il-275 metru ta' ħitan ta' fortifikazzjoni u se jinkludu wkoll il-Bib ta' Sant'Elena. Ix-xogħlijiet jikkonsistu fit-twaqqif tal-armar, tindif ta' ġebel qed ifarfar, preservazzjoni tal-patina oriġinali kull fejn huwa possibbli, tneħħija ta' tikħil li sar bis-siment, konsolidazzjoni u milli tal-fili b'taħlita li fiha l-ġir idrawliku. Netnews kellem mal-perit Stephen Pulis illi spjega aktar fid-dettall il-bżonn li dan is-swar jiġi restawrat. Hawnhekk prattikament għandna ħafna xogħol ta' restawr li jinvolvi l-ewwel nett tindif, mbagħad konsolidazzjoni, ġifieri nippruvaw nsalvaw il-ġebla l-antika kemm jista' jkun. Ġa qed naraw li hemm ħafna ġebla li ma tantx nistgħu nsalvaw l-wiċċ tagħha, fis-sens li tap tisma' l-vojt dak li jsejħulu backweathering. Ġifieri l-ġebla tkun tnawret minn wara, trabbi skorċa fuq quddiem u titnawwer minn wara. Li ġara huwa li l-ilma tax-xita dejjem miskula minn ġol fili, jinżel iktar l-isfel, kaxkar miegħu is-solz, ġieli anke mill-ħamrija li tinsab fuq wara f'partijiet minnhom u ovvjament attakka lill-wiċċ tal-ġebla. Partijiet min-naħa ta' fuq tal-fortifikazzjoni kienu ġarbu ħsarat matul it-tieni gwerra dinjija u dawn issa se jinbnew mill-ġdid. Apparti dan partijiet mill-faxex ta' fuq illi tmermru u l-ġebel li ddeterjora min-naħa ta' ġewwa se jiġu sostitwiti f'faxex u ġebel ġdid. Hemm ukoll sezzjonijiet ta' blat li nqasmu f'waħda mill-faċċati tal-foss u dawn qed jiġu stabilizzati b'teknika tarbit ma' blat li huwa aktar sod bl-użu ta' stads magħmulin apposta.